Nitħassru t-tifel kemm ikun moġuħ bisnienu, il-ħin kollu jdaħħal idejh ġo ħalqu biex iħokk il-ħanek. Imma x'inhi r-raġuni li snin ikiddu tant li trabi? Meta tarbija titwielet, is-snin ikunu diġà qegħdin hemmhekk, però ħajkun hemm trabi illi jħorġu snin kmieni fil-fatt hemm tfal illi jitwildu bis-snin u hemm tfal illi jkollhom is-snin daqsxejn iktar tard. Meta is-sena tibda tikber u eventwalment tkun waslet viċin tal-ħanek, il-tarbija tibda tesperjenza dwejja, tibda tesperjenza ta' rix, xi kultant ovvjament ħajkun hemm xi uġigħ, ovvjament it-tfal ma jafux x'qed jiġri u allura ħajbdew ibidlu il-mod kif iġibu ruħhom. Mhux it-trabi kollha itellaw is-snien bl-istess mod. Anke s-sintomi jistgħu jvarjaw minn tarbija l-oħra. X'inhuma s-sintomi li jindikaw li t-tarbija waslet biex ittella snin? Meta trabi jkunu waslu biex itellaw is-snin, ħafna drabi bdew daħlu jdejhom f'ħalqhom, iħokku l-ħanek, ikunu irritabbli, jista' jkollhom il-cheeks ħomor, xi kultant jibdew ibeżilqu iktar, u importanti ħafna li dan il-bżieq aħna innatfuh immedjatament għaliex jistgħu jispiċċaw b'rash li jkun diffiċli ħafna biex nittrattaw. U apparti li jkunu irritabbli, jista' jkun jorqdu inqas, jieklu inqas. U hemm min jgħid illi meta jkunu ħarġin is-snin jitla' wkoll it-temperatura titla' daqsxejn iktar mis-soltu. Però ċertament meta jkunu qegħdin jitellaw is-snin it-trabi ma jimirdux iktar, il-mart li nafu aħna ġifieri jiremettu diarrea, influenza, rieħat, dawn l-affarijiet huma kollha kkawżati minn mikrobi u m'għandhomx jaqsmu assolutament xejn mal-fatt li t-tfal ikunu qegħdin jitellaw is-snin. Il-proċess ta' snin huwa proċess li kull tarbija trid tgħaddi minnu. Minkejja l-iskumdità li t-tarbija tibda tħoss, xorta waħda m'hemmx wieħed verament jista' jagħmel. Naħseb xi ħaġa faċli li jistgħu jagħmlu li jerfgħu t-tarbija, jippruvaw jikkonslawha ftit. Fl-aħħar mill-aħħar dan huwa proċess naturali u għalkemm ikunu mdejqin it-tfal mhumiex morda. Affarijiet oħrajn li nistgħu nagħmlu jeżistu fuq is-suq ċertu creams illi dawn huma l-oppju, u nistgħu ndelku dan il-krim tal-oppju fuq il-ħanek jekk naħsbu li t-tfal ikunu mdejqin ħafna. Xi ħaġa oħra nistgħu nagħmlu wkoll li nużaw il-paracetamol fil-forma ta' suppositorju jew inkella wkoll sirip. Meta jibdew tilgħin is-snien, il-ġenituri għandhom jibdew sa mill-bidunet idarru li t-tfal jieħdu ħsiebhom. Ejjew naraw x'inhuma l-pariri dwar kif nistgħu nieħdu ħsieb is-snien ta' trabi u tfal tagħna. Minn mindu naraw l-ewwel sinna, importanti li nibdew naħslu daw is-snin. Dawn huma snin illi t-tfal irdu jibqgħu bihom sakemm jinbidlu, ġifier tal-età ta' 6-7 snin. U importanti li nippruvaw nieħdu ħsiebhom kemm jista' jkun. L-importanti huwa l-ħasil, importanti wkoll id-dieta, ġifieri nieħdu dieta li ikun fiha il-kalsjum u l-fluoride għax dawn nafu li jgħinu fis-saħħa tas-snin. Importanti li jkħantuhom xi hello juices u affarijiet hekk. Dawn jingħataw biss waqt l-ikel biex imbagħad meta nispiċċaw l-ikla nagħmlu tfal jaħslu snien immedjatament. Tikka aktar dwar saħħtek. Meta nsifru nieħdu gost nixtru prodotti tal-ikel tipiċi tal-pajjiż fejn inkunu morna. Ġieli wkoll nibagħtu prodotti tal-ikel lil xi qraba barra minn Malta. Però huwa importanti li dan l-ikel ikun magħluq u ppakkjat kif suppost. Dan l-ikel għandu jkun ippakkjat f'kontenituri siġillati b'tali mod li l-arja ma tgħaddix. L-aktar ikel ideali biex jintbagħat hu il-lews u l-legumi, ikel ipproċessat fil-bottijiet, frott niexef, gallettini, ħelu imkebbeb b'mod individwali. Importanti li niftakru li l-bakterja fl-ikel tirdoppja kull 20 minuta meta tkun f'temperaturi għoljin. Meta nirċievu xi ikel id-dar, tajjeb li niċċekkjawh ħalli nkunu ċerti li ma bedix jimmoffa jew jitnawwar. Tikka aktar dwar saħħtek għada.